Ġobkom sibu l-ewwel ittra l-Timotju kapitlu 3, ħanaqraw parti minna, parti minn dal-kapitlu. Tiftakru l-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq l-għanijiet tal-Knisja għalfejn neżistu. U għadna kif kantajna li mingħajr il-grazzja tiegħek l-għan tagħna ifalli żgur. Aħna ninsabu dipendenti fuq il-grazzja tal-Alla kontinwament sabiex iva jirna xina nwettqu il-mandat illi tagħna Sidna Ġesu. Illi nagħtu qima lill-Alla, illi nsaħħu l-xulxin fil-fidi, illi nilħqu il-mitlufa u anke nkunu ġenerużi u ta' għajnuna għan-nies batuti ta' madwarna ġvera. Illum se naraw suġġett ieħor, it-tmexxija fil-Knisja lokali. It-tmexxija. U ħanibda naqra minn vers wieħed. L-ewwel Timotju 3, vers wieħed. Affidabbli l-affermazzjoni, ġifieri din hija xi ħaġa ta' min jafda, ta' min jemmina kollox. Jekk xi ħadd jaspira għas-soprintendenza jixtieq xogħol tajjeb. Ġifieri hemm xi ħadd li qiegħed għandu x-xewqa fih illi jkun mexxej fil-Knisja jixtieq xogħol tajjeb. Jeħtieġ mela li s-sopristant ikun irreprensibbli. Raġel ta' mara waħda biss, sobriju, prudenti, rispettabbli, ospitali, kapaċi jgħallem, mhux ivvizzjat għax-xorb qawwi, mhux vjolenti, iżda ġentili, ma jitlewwemx, ma jħobbx il-flus, jimmaniġġja tajjeb il-familja tiegħu stess, għandu tfal f'sottomissjoni b'kull dinjità, għax hekk xi ħadd ma jafx jimmaniġġja il-familja tiegħu stess, kif se jieħu ħsieb il-Knisja tal-Alla? Mhux neofitu, ġifieri mhux wieħed li għadu kemm ikkonverta. Sabiex ma jitneffaħx bil-kburija u jaqa' fl-istess kundanna tax-xitan. U jeħtieġ ukoll ikollu reputazzjoni tajba ma' dawk ta' barra, sabiex ma jaqax fil-vergonja jew fl-għajb u fin-nassa tax-xitan. Id-djakni bl-istess mod jeħtieġ ikunu dinjitużi, mhux ekwivoċi, mhux ivvizzjati għall-inbit, mhux rejbin għal lieħ diżonest. Għandhom iżommu l-misterju tal-fidi b'kuxjenza pura u dawn ukoll għandhom l-ewwel ikunu ttestjati. Imbagħad jekk ikunu bla tixlija, ġifieri ma jkun hemm ebda akkuża kontrihom, ħajservu bħala djakni. In-nisa tagħhom bl-istess mod jeħtieġ ikunu dinjitużi, mhux jinfamaw, imma sobri u fidili f'kollox. Id-djakni għandhom ikunu irġiel ta' mara waħda, jimmaniġġjaw tajjeb l-tfal tagħhom u l-djarhom stess, għax dawk li jkunu servew tajjeb bħala djakni jakkwistaw grat tajjeb għalihom infushom u konfidenza kbira fil-fidi li fi Kristu Ġesu. Entol. Missiera tismawiet. Rudulek ħaj tal-li fil-żmien propizju u bil-mod partikolari tiegħek inti avviċinajtna u oġbok illi tatina il-ħajja wellitna mill-ġdid sabiex narfuk, sabiex il-fiduċja tagħna ma tkunx aktar fina nfusna jew f'ħadd ieħor, ma tkun biss f'ibnek Ġesu Kristu, l-qasas il-kbir, li inti tajtna sabiex bih il-ħtijiet kollha tagħna jkunu ikkanċellati mħassra darba għal dejjem. Niftakru f'dik id-dikjarazzjoni li smajna dwarha il-ħadd li għadda tetelestaj. Kollox mitmum. F'ibnek Ġesu Kristu fil-mewt u l-irxox tiegħu aħna nsibu l-serħan għar-ruħna. Għaldaqstant nitolbuk mulej biex issa li sejjaħtilna fil-saltna tiegħek tatina li l-kol kemm aħna ninsabu fejn ninsabu u wasalna fejn wasalna, nkunu jkollna dik il-viżjoni sabiex naqduk bil-ferħ u nkomplu neżerċitaw id-doni li tajtna għal ġid ta' xulxin. U lejla mulej nitolbuk biex tatina fehma tajba anke meta ħanitkellmu dwar il-tmexxija tal-Knisja sabiex ikollna dik l-unità u dik il-fehma unanima ħalli nkomplu mexxin l-qudiem niġbdu ħabel wieħed u ikollna dak il-ħsieb wieħed
illi ibnek Ġesu jkun magnifikat u glorifikat fosta. Għatin il-kelma f'posta mulaj biex kif jiena infihem dal-affarijiet ekku kol ħuti jifmu japprezzaw ħalli il-fema tijak inħadnuwa u nfittxu kol illi nizvolġuwa minn ġimma għall-oħra kif aħna iltaqgħu flimkien regolarment. U dan tolbuh ġibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Mela raħwa, tafu daqsi li fejn hemm grupp ta' nies li qed jiltaqgħu flimkien regolarment, ħajkun hemm xi tip ta' mexxejja fosthom. Supermarket, fabbrika, tim tal-futbol, azienda kummerċjali, familja, il-pajjiż għandu bżonn il-mexxejja tiegħu. Anke kru fuq vapur, mhux qatt jagħmel fattieħ imma ħajkun hemm min jidderġihom. Hekk ukoll il-Knisja. Il-Knisja illi qegħdin nitkellmu partikolarment fuq il-Knisja lokali, ġifier fuq ġema ta' ansara illi qegħdin jiltaqgħu f'post wieħed regolarment. Għaliex darajn il-ġimgħa l-oħra biex jagħtu qima lill-Alla, biex jedifikaw jew isaħħu l-xulxin fil-fidi, biex jilħqu l-mitlufa bl-Evanġelju, biex ukoll juru il-ħnina tal-Alla man-nies ta' madwarhom. U allura din dal-grupp ta' Kristjani il-Bibbja regolarment issejjaħlu Knisja. Knisja, nafu li hemm il-Knisja universali, ġifieri l-ġabra sħiħa tal-qaddisin tal-Alla, ta' dawk illi xi darba oħra matul l-istorja umana emnu fi Kristu u rċivew il-maħfra ta' dnubiet minn għandu. Però qegħdin nitkellmu fuq kongregazzjoni lokali bħal-mija tagħna. Issa, dawn it-tip ta' kongregazzjonijiet kif tmexxew matul iż-żminijiet. Naraw diversità enormi kif tmexxew. Fuq estrem wieħed għandek l-iżvilupp illi eventwalment l-Isqof ta' Ruma beda jikklejmja ġurisdizzjoni jew ħakma fuq il-knejjes kollha għall-menu tal-punent. Li żgur mhijiex biblika. Mill-banda l-oħra fl-estrem ieħor insibu Kristjanu mill-ġurnata li jgħidulek m'għandniex bżonn mexxejja umani għax bil-Bibbja miftuħa u bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu kapaċi nfendu għar-rasna. U allura aħna l-kol aħwa u m'għandniex bżonn mexxejja. Ovvjament il-Bibbja la hija siekta fuq kif għandha titmexxa Knisja. Waqas ambigwa. Titkellem fiċ-ċar smajtuh lil Pawlu jgħid kif għandu ikun mexxej fil-Knisja. Il-kwistjoni kollha hija din nobduwiex il-kelma tal-Alla jew le. Issa ħanajdilkom minn issa kif titmexxa Knisja hemm forsi daqsxejn fattur ta' tensjoni. Għax aħna normalment ngħidu irtu kun hemm xi ħadd fuq net biex fl-aħħar mill-aħħar l-kelma tiegħu tgħaddi tiegħu. Però mhux hekk fil-Knisja. Il-Knisja, kongregazzjoni bħal-mija tagħna, għandha titmexxa minn għadd ta' rġiel li jkunu kwalifikati u fornuti bil-doni partikolari sabiex flimkien taħt l-awtorità ta' Kristu jiggwidaw lill-bqija taħuthom. Issa ovvjament il-Bibbja ma tgħidilniex kemm u ikunux 2, 3, 4, ovvjament skont id-daqs tal-Knisja. Jekk il-Knisja hija ta' 20 ruħ ma jistax ikun hemm 10 mexxejja, ma tagħmel sens. Qed tifhem. Imma jekk hija Knisja ta' 200 ruħ, baqqas tagħmel sens u jkun hemm 2 mexxejja biss. Għax kif ħajlaħqu mal-bżonnijiet pastorali ta' dawk in-nies kollha. U allura l-idea hija illi għandek pluralità, għandek diversità għad ta' irġiel illi flimkien imexxu l-Knisja. Dawn in-nies imsejħa u fornuti minn Alla biex iwettqu din il-kariga importanti
biex imexxu u jgħalmu lill-Knisja, il-Bibja sejħilhom b'diversi nomi. Presbiteri, raja u sopprestanti. Mela għandek presbuteros, ħanitkellmu daqsxejn bil-Grieg hawnhekk. Presbuteros huwa xi ħadd xieħ. Xieħ fl-età, imma mhux bil-fors, xieħ fil-maturità. Għandu esperjenza. Il-Bibja jafa, wallu kapaċi jagħti kunsill tajjeb. Dak huwa l-presbiteru li jissejjaħ ukoll poimen, raj. Raj. Pastor mill-Latin tfisser ukoll raj, l-istess ħaġa. Tajjeb? U wkoll jissejjaħ sopristant, overseer. Episkopos bil-Grek tfisser xi ħadd illi qiegħed jissorvelja lil ħaddieħor, qiegħed qassa fuqhom għal ġid tagħhom. Okay? Storikament din il-kelma episkopos ġiet tradotta bħala isqof. Sa aħna ma nużawiex isqof għaliex. X'inhi l-idea meta tgħid isqof? Xi ħadd illi huwa liebes dak il-vestwarju bil-mitra u is-sabiħa hi illi għandu sorveljanza jew qed jaħkem fuq ħafna knejjes. Il-Bibja qatt ma ttina dik l-istampa. Qatt ma ttina dik. Anzi, għandek diversi presbiteri, se jkunu 2, 3, 4, illi qegħdin flimkien imexxu knisja waħda. Ja stampa totalment differenti. U oħroġ il-għaġeb, il-Bibja li l-mexxejja tal-Knisja qatt ma sejħilhom assisin. Qatt ma sejħilhom assisin. Il-Knisja kollha, il-mifdija kollha huma saċerdoti għal Alla. Niftehmu. L-idea li l-mexxejja tal-Knisja bdew jissejħu assisin nafu meta bdiet u min beda jgħallem hekk, però żgur li mhijiex xi ħaġa apostolika. Mela, dawn it-tlieta għandek il-presbiteru, għandek il-raj jew il-pastor u għandek ukoll il-soppristant, tajjeb, jirreferu għall-istess kariga ta' presidenza jew tmexxija jew amministrazzjoni fid-dar tal-Alla. Pawl jgħid infatti kiteb lil Timotju u lil Titu, kitbilhom it-tri pastorali biex jurihom knisja lokali bħal mija tagħna kif għandha titmexxa, x'għandu jsir fiha. Għax jiddeskrivija bħala l-Knisja tal-Alla, id-dar tal-Alla li hija l-Knisja tal-Alla l-ħaj, il-kolonna u s-sosten tal-verità. Jekk aħna rridu l-verità tal-Alla, tal-Evanġelju tiegħu jinżamm pur u jitwassal ħaddieħor, l-amministrazzjoni u t-mexxija tal-Knisja trid tkun ta' livell tajjeb ħafna. Mela, ifhmu għadi, presbiteru huwa raj, raj huwa soppristant, soppristant huwa presbiteru. Tlet kelmiet li jintużaw waħda flok l-oħra. Aħna bl-Ingliż ngħidu interchangeable. Ma jfissrux l-istess, imma qed jiddeskrivu l-istess persuna, l-istess mexxej. Okay? Per eżempju, Petru fl-ittra tiegħu, kapitlu 5 vers 1 jgħid neżorta jew nappella lil presbiteri fostkom bħala presbiteru magħkom u xud tas sofferenzi ta' Kristu kif ukoll partiċipant fil-glorja li għandha tkun rivelata. Mela, hija jindirizza lil presbiteri lix-xjuħ jew lill-anzjani fil-Knisja, mhux anzjani fl-età, imma huma magħrufa għal l-għaqal tagħhom, għal l-esperjenza tagħhom u allura huma inkarigati bil-responsabilità ta' tmexxija. Pietru jgħidilhom iraw il-merħla tal-Alla fostkom. Iraw għax ikunu pastors ta' dik il-Knisja li fosta qegħdin isservu billi tissorveljawha u jam il-kelma episkopos, l-istess ħaġa, jew episkopeo il-verb. Skużawni qed nkun daqsxejn tekniku, imma li qed jagħmel Pietru faċilment tintebaħ, tinduna. Illi għalih presbiteru
pastor u sopristant jiddeskrivu l-istess persuni. Okay? L-istess ħaġa l-Apostlu Pawlu meta kien Miletu belt fil-Greċja tal-lum, bat f'Efesu u sejjaħ lejh il-presbiteri tal-Knisja din Atti 20 vers 17. Mela sejjaħ lejh il-presbiteri tal-Knisja ta' Efesu. Ma kienx il-bot ħafna, faċilment setgħu morru jżuruh Efesu għax ta' ikellimhom għall-aħħar darba. Tajjeb? Fid-diskors tiegħu jgħidilhom għodu attenti għal konfuskom u għal merħla talla li fija l-Ispiritu Santu għamilkom soppristanti. Għamilkom kieku l-kelma antika għamilkom isfijiet. Ma ħofx nużajjena għaliex l-idea hija waħda falsa. Ta' wieħed of dioċesan li għandu territorju sħiħ b'ħafna knejjes li qiegħed allura l-kap fuqhom. Mhux il-każ. Pawlu lil dawn il-presbiter qed jgħidilhom intom l-Ispiritu Santu għamilkom soppristanti fi knisja waħda f'Efesu, fil-belt ta' Efesu. U jkompli jgħidilhom għodu attenti biex tiraw il-knisja għal darb'oħra l-kelma poimen l-idea ta' raj. Tajjeb, tiraw il-knisja Alla li akkwista b'demmu stess. Titu kapitlu 1 vers 5. Pawlu kol hemmhekk jagħti il-kwalifiki għal mexxija tal-Knisja u lil dan ħabib u kollega tiegħu jgħidu għal ir-raġun ħallejta fi Kreta sabiex tirranġa l-ħwejx li jonqsu u taħtar presbiteri f'kull belt. F'kull belt ġifieri kellu jkun hemm ħafna presbiteri. Okay? Palma d-derġejtek jien vol direk xi ħadd huwa bla tixlija ġifieri m'hemm ebda akkuża aperta kontrih, ir-raġel ta' mara waħda għandu tfal jemnu mhumiex akkużati b'dissipatezza, akkużati ġifieri bħajja laxka, jew insubordinati ġifieri huma ribellużi kontra l-ġenituri tagħhom, għax is-soppristant jeħtieġ ikun bla tixlija bħala dispensier talla. Mela l-ewwel qed jgħidilhom qed jitkellem dwar il-presbiteri, ftit wara jiddeskrivihom bħala wkoll soppristanti. Kelma tintużaw flok l-oħra. L-idea li għandek isqof u taħtu hemm il-qassisin u mbagħad hemm il-lajċi mhijiex biblika. Mhix biblika u nafu anke minn studjużi kbar bħal Ġilormu, smajt bih Ġilormu, San Ġilormu, fis-seklu 4-5, illi qaleb il-Bibbja għal-Latin, il-Vulgata, meta kiteb kommentarju fuq l-ittra lil Titu, dan kien ċarissimu kemm jista' jkun. Qed jgħid u kiteb l-istess ħwejjeġ li qed nipprova nfehmkom jiena. Illi presbiteru huwa raj, ir-raj huwa soppristant, is-soppristant huwa presbiteru. Tliet kelmiet li jiddeskrivu l-istess irġiel mexxejja. Il-sistema kattolika Romana kif żviluppat bil-mod u ma' żmien. Ma kienitx mill-bidu. Għandna provi, apparti l-Bibbja titkellem ċar, għandna provi mis-Santi Padri li dak kien żvilupp. Aħna li rridu nikkonċentraw fuq il-mudell bibliku. Il-Bibbja titkellem ċar. Kif u minn min għandha titmexxa kongregazzjoni lokali bħal-mija tagħna. Tajjeb? Dan il-mudell kien stabbilit mill-Apostli u jgħid hekk ara. Knisja waħda għandha titmexxa minn aktar minn persuna waħda. Aktar minn raġel wieħed, 2, 3 jew iżjed skont id-daqs, skont il-lad ta' aħwa li jkunu qegħdin jiltaqgħu flimkien. L-idea ta' isqof wieħed fuq distrett jew anke pajjiż sħiħ bħal huwa Malta fil-sistema Kattolika kienet xi ħaġa barranija ma kienx eżistenti fl-ewwel ftit sekli. Okay? Infatti nnutaw x'jgħid Luqa fl-Atti 14. Pawlu kien diġà stabbilixxa xi knejjes fit-Turkija tal-lum, Derbi, Listre,
Imma mbagħad xtaq jerġa' jżurhom tajjeb għat-tieni darba biex isaħħaħhom. U allura meta kienu għandhom jgħidlek għatti 14 vers 23 ħatrulhom presbiteri f'kull knisja, din tisimgħuha? Presbiteri aktar minn wieħed ġifieri f'kull knisja wara li talbu bis-sawm u ikkommettewhom lis-sit li fih kienu emnu. Il-modell bibliku jassess kontra abbuż ta' poter. Nafu, aħna bnedmin, jekk ittina l-poter, jekk ittina s-seta kemm kapaċi nabbużawh. Mhux biss fil-politika, fi kwalunkwe sfera, bniedem hekk għandu l-poter u ma għandux mi jiġbidlu r-riedni daħ jabbuża għandek il-poter. Ġwanni semmi l-wieħed Diotrefe, tajjeb, illi anke kien autokratiku jidhru li kapaċi jagħmel li jrid, kien ikaċċi lin-nies mill-Knisja bla bda raġuni ta' xejn. Dik l-arroganza le, għandna bżonn mexxej fil-Knisja għalhekk pluralità. Għandek 3, 4, fil-Kastana 5. 5 irġiel li taw flimkien niddiskutu, nitolbu, nieħdu deċiżjonijiet, tajjeb għal-ġid tagħkom. Dana jissalvagwardja ħafna żbalji, jew ħafna żelqiet. Għanajdilkom ċaru tont, li kieku jiena mmexxi waħdi, tajjeb, nagħmel ħafna żbalji. Kemm il-darba fil-laqat li jkollna bħala presbiterju, tajjeb, jiena jkolli din l-idea u jibdew jgħidu l-imma jew ikkonsidrajtek ħafna ideat li jkolli ma jgħaddux. Aħna imberkin bħala presbiter f'dil knisja illi għandek il-konvinzjoni soda illi rridu mexxu skont il-kelma tal-Alla. Mhux skont l-esiġenzi, mhux skont kemm aħna prammatiċi, ġifieri għax hekk jaqbel, le mhux għax hekk jaqbel, xtajt il-kelma. Xtajt il-kelma. Kollha kemm aħna konvinti u dejjem sibna soluzzjonijiet u naħseb jiena ħadna deċiżjonijiet illi jonoraw lill-Alla. Ovvjament il-kritika meta ngħidu illi għandek ħafna mexxejja fi knisja waħda, jgħidulek imma vapur b'ħafna kaptani ma jimxix. Vera, ġis smajtuha? Vapur b'ħafna kaptani ma jimxix. U jiena ngħidilkom, u żgur għandkom raġun. Għandkom raġun. Vapur b'ħafna kaptani ma jimxix. Imma aħna għandna kaptan wieħed li hu Ġesu Kristu. Intom tiffurmaw il-Knisja ta' Kristu. Intom tomx il-Knisja tiegħi. Nieħu għalija u niddejjaq. Meta ġiri il-Knisja ta' le, ma għandi ebda Knisja jiena. Irridu noqgħdu attenti. Il-kaptan tagħna huwa wieħed. Isimgħu Pietru kif jgħid fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 5 vers 4. Qed ikellem lil mexxej fil-Knisja u jgħidilhom meta jkun muri ir-raj ewlieni, il-pojmen, il-pastor ewlieni, il-pastor il-kbir ġifieri, Ġesu Kristu, se tiksbu l-kuruna tal-glorja li ma titbilx. Ekku allura il-presbiteri jew ir-raja fil-Knisja sejrhom kif trid, dawn huma jiffunzjonaw taħt Kristu u bl-awtorità tiegħu. Issa ovvjament kwalifiki biex wieħed jiffunzjona u jservi bħala pastor jew presbiteru fil-Knisja. Rajnihom, smajtuhom. X'laqatkom li żjed jienu naqrom. Il-tip ta' kwalifiki huma kważi kollha kwalifiki morali. L-Ispiritu Santu jrid illi fil-Knisja tkun mmexxija minn nies li għandhom il-biża' t'Alla, nies illi għalihom l-unur u l-glorja t'Alla jiġi l-ewwel qabel kollox. Nies qaddisa biex niftehmu. Veri jgħid illi għandhom ikunu kapaċi jgħalmu, ovvjament. Għandhom ikunu kapaċi jgħalmu.
darba smajt l-istorja ta' wieħed bidwi illi kien qed jaħrad u waqaf biex jistri ħares daqsxejn fuq u kif ra sħab. Ħalla l-muħri ta' hemmhekk tela jiġri għand Spurgeon li kien predikatur famuż dakinhar. U għallu kollu eċċitat, kollu jisfeq jisu qed joqmos fuq il-labar. Għallu irċivejt viżjoni naf x'għandi nagħmel. Ħanitlaq il-bidja u se naqbad inxandi l-Evanġelju. Għallu x'fettillek? Għallu bil-kemm taf taqra inti? Għallu iju, għallu xin kont qiegħed nistrih fl-għalqa ħarist il-fuq, rajt isħab għandu forma ta' K. Prietka l-Kristu. U Spurgeon xirraħek dak l-entużjażmu għami tiegħu u kien jaf li mhuwiex imsejja biex ikun pastor jew predikatur. Għallu dik mhux prietka l-Kristu ta' għallu dik fisser prova kalma. Pawlu jgħidilna li jekk xi ħadd jaspira ġifi għandu di xewqa intensa fih biex ikun sopristant jew passer fi knisja, jixtieq xogħol tajjeb. Hemm bżonnhom il-mexxejja. U speċjalment dakinhar meta l-persekuzzjoni kienet lampanti, kienet kiefra. Rid tkun vera bniedem qalbini biex tkun fuq quddiem tmexxi il-merħla ta' Kristu. U ovvjament mexxejja qegħdin hemmhekk mhux għaċ-ċabċib tan-nies imma għax ikunu inkarigati b'ċertu dmirijiet illi nitkellmu bħal umani mhux faċli inti taqdihom bl-unuri. Il-dmir primarju tal-presbiteri hija li jgħallmu l-Bibja. Għana fostna għandna jien Joseph hija Joe illi kapaċi nagħmlu. U nippruvaw inwettqu dan il-dmir tagħna b'sens kbir ta' responsabilità. Kull darba niġu hawnhekk preparati tajjeb, nkunu studjajna sabiex naddulkom il-kelma safja tagħna. U allura dan it-tagħlim ħajsir fl-laqgħat ta' dixxiplar bħalma normalment nagħmlu nhar erba' bil-prietki, bl-istudju, tajjeb. Għalhekk Pawlu infatti jgħid illi wieħed minn dawn id-doni tal-Ispiritu Santu huwa li tkun pastor għalliem. L-għalliem huwa pastor, il-pastor huwa għalliem. Imorru flimkien. U difatti Pawlu irid ukoll illi dawn in-nies ikunu onorati, mhux meqjuma, onorati. Ġifieri rikonoxxuti għax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu. Il-presbiteri qed naqra mill-ewwel Timotju 5:17. Il-presbiteri li jippresiedu tajjeb għandhom ikunu magħdudin denju tunur doppju. Speċjalment dawk li jitħabtu fil-kelma u t-tagħlim. Mer Pawlu qed jaraf illi fost il-presbiteri ħajkollha dawk in-nies li huma impenjati huma mixħutin bruħhom u ġisimhom biex jistudjaw il-kelma, il-Bibja ġifieri, ħalli jgħallmuha fis-safa tagħha. Għax l-Iskrittura tgħid issarramx il-gendus waqt li qed jidres u l-ħaddiem u denju tas-salarju tiegħu. Ġifieri hija l-użanza normali ta' knejjes evanġeliċi li huma kbar biżżejjed illi lill-presbiteri tagħhom iħallsuhom tax-xogħol illi jkunu qegħdin jagħmlu il għaliex jinvolvi impenn, dedikazzjoni kontinwa. Sekondarjament, id-dmirijiet tal-presbiteri huja li jeżerċitaw sorveljanza. Għalhekk episkopos wieħed li qed jassess fuq ħadd ieħor biex jekk qed jara qed jiżvija, jew qed jgħejja, jew tilef il-viżjoni tiegħu, jew tfixkel b'xi vizzju jew xi tentazzjoni, tajjeb ikun jista' iwissih jagħtih parir, jikkunsiljah vera. Dik l-assa fuq il-merħla, appuntu ir-raj x'inhu xogħlu. Ir-raj jipproteġi l-merħla mill-attakki tal-lupu, vera, tal-ors, kif kienet fi żmienijiet bibliċi.
appuntu dik is-sorveljanza għal ġid spiritwali tal-aħwa. Ukoll ovvjament il-presbiteri huma nkarigati biex imexxu l-funzjonijiet tal-qima. Meta nitlaqgħu hawnhekk ħajkun hemm kollox ippreparat sabiex kollox isir bl-ordni u skont id-direttivi bibliċi. Ovvjament il-presbiteri Alla tom ċerta awtorità. Ovvjament huma responsabbli lejn Kristu għax-xogħol tagħhom, għall-eżerċizzju tal-awtorità mogħdija lilhom. Pereżempju, fl-ittra l-Ebrej kapitlu 13 vers 17, l-awtur jgħid ċaru tont il-qarja tiegħu. Obdu lill-mexxejja tagħkom. Dik il-ħaġa fejn naħsbu li l-Knisja hija demokrazija u kulħadd għandu l-vot tiegħu mhix biblika. Tajb li għadin ngħixu f'demokrazija fejn għandna l-vot kull 5 snin, imma l-Knisja hija monarkija. Il-Knisja ir-ras tagħha huwa Ġesu Sultan. Li joġbu jigverna permezz ta' nies maħtura u donati, nies li huma gifted għal dak ix-xogħol, tajjeb, u allura qobdu l-mexxija tagħkom u sottomettu għalihom għax huma jinviġilaw fuq erwieħkom, ġifieri qegħdin ishom qassa bħal dawk li għad iroddu kont. Ekku, il-mexxija fil-Knisja għad iroddu kont fil-ġudizzju għal xtip ta' tmexxija jkunu eżerċitaw fost il-merla. Sabiex dan jagħmluh bil-ferħ jgħidilna. U mhux noqorbu għax inkella dan ikun żvantaġġjuż għalikom. Il-mexxejja wkoll m'għandhomx imexxu b'awtokrazija. Barra minna naħsbu li jiena issa nagħmel li rrid u li fettilli le. Le jiena marbut bl-iskrittura mqazza u l-awtorità tiegħi hija dment li jiena inxandrilkom il-kelma tal-Alla hemmhekk intom obbligati li ovvjament tagħtu widen għal tagħlim tiegħi. Però ovvjament il-predikatur fil-Knisja għandu jirbaħ, għandu jimmir anzi, illi jirbaħ l-kuxjenza tan-nies tal-Alla bil-Ministeru tal-Kelma. Pawlu lil Timotju jgħidlu biex jgħidlu priedka l-kelma, kun lest fi żmienu barra minn żmienu, ikkonvinċi, ċanfar, eżorta, ġifieri appella dak li jkun, b'kull paċenzja u tagħlim. Ara taħsbux li huwa xi xogħol faċli. Meta tittamela man-nies, tgħidux għalikom mid-imbin, li ħafna drabi tirreżistu u naf li tirreżistu xi bħalkom. Ma Pawlu jgħid ċanfar, eżorta, dik it-tip ta' ministeru kontinwu għal ġid ta' ħaddieħor. L-awtorità ta' kull presbiteru però jridu niftakru hija l-istess. L-istess. M'hemmx distinzjoni wieħed ogħla mill-ieħor. Tajjeb, kull mexxej fil-Knisja igawdi awtorità ugwali ma' sieħbu mal-mexxej l-ieħor. Tajjeb, bla distinzjoni jew superjorità. Ovvjament, bejnietom il-presbiteri se jkollhom doni differenti. Wieħed forsi ħajkun aktar kapaċi jippriedka. Liħor forsi ħajkun aktar kapaċi fil-katekesi. Liħor ħajkun aktar kapaċi fl-amministrazzjoni tal-Knisja. Tajjeb? Ovvjament mhumiex gifted l-istess ħaġa, il-funzjoni tagħhom jistgħu varjaw. Però din id-diversità qatt m'għandha tiġħad il-parità bejniethom. Il-Bibja tgħallem illi fik-Knisja waħda il-mexxejja għandhom l-istess awtorità mingħand Ġesu Kristu. U dik l-awtorità hija awtorità reali. Hija awtorità reali. Ħafna knejjes evanġeliċi ibatu ħasra. Il-għaliex mhumiex kapaċi b'sottomissjoni b'manswetudni jobdu lill-mexxejja tagħhom. Hija awtorità reali. Hija awtorità reali meta hija eżerċitata biblikament. Għax faċli mexxej imur oltre mill-awtorità li ta' Kristu,
fuq hekk smajna dwar l-abbużi spiritwali li ovvjament huma tant u tant mifruxa madwarna illum il-ġurnata. L-aħjar li jkun hemm dak ir-rispett reċiproku, il-mexxejja konvinti li dak li qegħdin jagħmluh għall-avvanz u għat-tisħiħ u għall-barka taħuthom. U l-aħħu għandhom jirrikonoxxu dak l-isforzi, dak l-inizjattivi li qegħdin jieħdu l-mexxejja huma propjament sabiex nitbierku l-kol flimkien fl-unità u fl-imħabba ta' bejnietna. Apparti il-presbiteri, Pawlu jsemmi wkoll id-djakni. Id-djakni. Per eżempju, fl-ittra tiegħu lill-Filippin, fil-bidunet, Pawlu Timotju il-sira ta' Kristu Ġesu lill-qaddisin kollha fi Kristu Ġesu li huma ġo Filippi, ma' soppristanti u djakni. Nisimgħuha is-soppristanti li huma l-mexxejja u jisemmu wkoll id-djakni. Issa, darb'oħra l-idea ta' djaknu tagħna x'inhi li imdorrin fil-kultura Maltija, pajjiż pjuttost kattoliku. Djaknu huwa l-ewwel pass qabel ma ssir qassis. M'għandux x'qasam xejn. M'għandux x'qasam xejn. Il-kelma djaknu fil-Bibja tfisser serf. Għaddej. Għaddej. Wieħed illi minn qalbu u bil-ferħ u b'inizjattiva ħsibu biex iservi l-ħadd ieħor. Fi kwalunkwe aspetti prattiċi ta' ministeru ġenerali. Nafu kif bdew id-djakni fil-Knisja, kmieni ħafna. Meta l-Knisja kienet pjuttost għadha f'Ġerusalem, però kienet qed tikber, u bdew jqalgħu l-problema x'kien hemm xi romol illi kienu foqra u kienu qegħdin jipprovdulhom l-ikel u kien hemm xi tip ta' romol li kienu traskurati, kienu ishom insewhom. U dan l-ilment resquh quddiem l-apostli u l-apostli qalulhom għażlu 7 irġiel minn fostkom. Mimlin bl-Ispiritu Santu u bil-fidi. U aħna naħtruhom għal tax-xogħol. Biex aħna l-apostli ma nkunux żvijati b'dan il-tip ta' faċendi jew servizz, nkunu żvijati milli nwettqu id-dmir tagħna li huwa x-xandir tal-kelma u t-talb. U faċilment dejjem jinqalgħu l-faċendi vera. Għal darb'oħra. Ibda minn sempliċi familja. Dejjem hemm il-ġieli vera, dejjem hemm titmurem, faċendi l-ewwelien. U il-Knisja hija l-familja tagħha u dejjem hemm bżonn il-faċendi u s-servizz. Alla jrid li dawk flok ma il-mexxejja jeħduhom f'idejhom u allura ħajkunu tant distratti. Tajjeb, ikun hemm id-djakni. Id-djakni illi dawn l-affarijiet prattiċi ikun jistgħu jħandiljaw huma. Tgħidli bħal xiex l-amministrazzjoni ta' appoġġ finanzjarju. Hemm bżonn il-flus, l-offerti illi tirċievi l-Knisja, tajjeb, il-kien hemm xi ħadd jew xi ħud illi kapaċi amministrawhom tajjeb. Tajjeb, għal skopijiet karitatevoli jew benefiċċenti lil-foqra, lil-romol, lil-tima. Forsi mhux il-każ tagħna fil-romol lil-tima bis-servizzi soċjali, però xorta dejjem hemm bżonnijiet. U tafu intom daqsi. Dejjem jaqalgħu nsiru nafu b'nies illi għandhom bżonn ċerta għajnuna. U Pawlu jrid illi speċjalment fih dan il-Knisja. Jekk hemm nies fostna li huma bżonjużi, ngħinuhom. Ngħinuhom. Okay? Dan għandu jkun xogħol tad-djakni. Anke rigward il-manteniment u il-miljorament tal-bini tagħna. Felliltaw. Dejjem hemm il-faċenti vera, daqqa t-tubu jmur, daqqa l-plumbing, daqqa ħaġa. Alla ħas noqgħod nagħmlu jiena, jew il-presbiter oħra, għax ħan intilfu fuq ħafna faċendi li prattikament mhuwiex xogħolna, mhix is-sejħa tagħna. U allura id-djakni bil-ministeri tagħhom ikunu kapaċi jaġevolaw u jgħinu ħafna l-tmexxija tal-Knisja. Per eżempju, fil-każ tagħna l-organizzar tal-Agape,
Kien hemm żmien meta kont norganizzaj l-agape imma konna tużżana nies. Illum nirringrazzja l-Alla, hemm nies b'inizjattiva li jgħidu ħaħseb jien għalih dak ix-xogħol. Tajjeb, nistgħu nsemmu kwalunkwe iffaċilitar ta' ministeri diversi fil-Knisja. Naf illi fostna għaw ħafna nies li jħobbu jaqdu. U jaqdu mill-qalb u jaqdu bit-bissima fuq fomhom mingħajr ma jippretendu xi prosit minn ħaddieħor. U hekk għandu jkun. U hekk għandu jkun. Forsi wasalna fi stadju illi naħtru djakni f'din il-Knisja. Illi ovvjament irġiel illi qalbhom hija illi jservu. Illi jaqdu lil ħaddieħor. Pawlu jgħidilna wkoll il-kwalifiki tagħhom, x'tip ta' nies għandhom ikunu, nies illi tal-affari tagħhom. Nies bil-għaqal, nies illi jżommu l-fidi b'ċerta konfidenza. Jekk bil-grazza tal-Alla jirnexxielna illi jkollna djakni wieħed, tnejn, tlieta, ma nafx. Skont il-bżonn. Naħseb jiena nkunu għamilna pass il qudiem biex dil-kongregazzjoni tiġi aktar taqbel mal-modell bibliku li tatina l-Iskrittura Mazza. Ħanibda nikkonkludi billi ngħid illi ħaġa importantissima hija bejnietna illi nżommu komunikazzjoni u trasparenza bejnietna. Illi ikun hemm dialogar u qalbna miftuħ għal xulxin. Bekk neliminaw il-partiti u l-piki li kapaċi jitlu sabiex nkunu nżommu l-unità tal-fidi. Per eżempju fir-Rumani 12 Pawlu jgħidilna lilna l-koll, l-aħwa kollha. Kunu devoti lejn xulxin bl-imħabba fraterna, għatu preferenza l xulxin fl-unur, aħsbu l-istess ħaġa lejn xulxin, titkabrux bis-superfja, iżda assoċja mal-umli. U tkunu xorrif fl-istima ta' konfuskom. Pawlu qed jgħidilna kollha kemm intom issa, intomx mexxejjew le, il-koll kemm intom qisu l xulxin bħala aħwa illi tistgħu tagħmlu il-ġid il-ħaddieħor. It-tieni ħaġa apprezzaw il-fatt illi l-mexxejja fi kwalunkwe knisja f'din u oħrajn dawk huma għotjiet ta' Kristu lilkom. Huma għotjiet ta' Kristu lilkom. Mingħajr il-mexxejja il-Knisja tkun qisha bastiment mingħajr tmur. Ma tafx fejn sejra, ix ħadd inkalja, ix ħadd tidħol fil-port. Il-mexxejja huma għotja ta' Kristu lill-Knisja. U tielet ħaġa, illum la tkellimna fuq il-tmexxija tal-Knisja, ejdu tolbu għall-mexxejja tagħna. Mexxejja li jitħabtu u jaħdmu, jitolbu għalina. Pawlu kemm il-darba jgħid lill-insar jitolbu għalija biex Alla jagħtini l-ftuħ ta' fommi biex nitkellem bil-konfidenza nxandar il-misterju ta' Kristu. Jridu nitolbu partikolarment għall-għalliema fil-Knisja. Il-kwalità tal-Knisja ħadd iddependi fuq x'tagħlim qed tirċievi. X'tagħlim qed tirċievi huwa tagħlim strettament bibliku jew qed tirċievi l-ideat tal-medja u tal-psikoloġija moderna. Kif ngħidu bil-Malti il-ħuta minn rasa tinten, vera jew le? Ħuta minn rasa tinten. Imma il-ħuta għandha bżonn ir-ras. Għax ir-ras ħatmexxi fid-direzzjoni tajba. Meta ngħidilkom itolbu għalina, jiena nħobb nuri din il-leaflet kejken illi kont preparajt apposta biex meta titolbu tkun tafu għax għandkom titolbu. Jien ħanaqrawhom għandna 14 punt hawnhekk illi miġbura b'ċerta għaqal u riċerka illi jiġbru id-dover u d-dmirijiet tagħna bħala mexxejja. Li faċli nistgħu nfallu minnhom jew nittraskurawhom, però meta jitolbu biex il-virtujiet ewlenin, il-fidi, it-tama u l-imħabba ikunu espressi b'mod prominenti fil-karattru tal-mexxejja.
Itolbu biex ifittxu jogħġbu l-Alla u mhux lill-bnedmin. Kemm faċilment ikunu intimidati vera biex noġbu lil ħaddieħor li jridu noġbu lill-Alla. It-tielet biex inkunu rġiel eżemplari tal-familja, iħobbu l-martom u jkunu missirijiet eċċellenti. Pawlu qal jekk m'intomx kapaċi tiggvernaw il-familja tagħkom, kif ħad tkunu kapaċi illi tmexxu l-familja tal-Alla. Ir-raba' biex ixandru l-kelma sħiħa tal-Alla bil-fedeltà, bl-unzjoni tal-Ispirtu, b'konvinzjoni u imħabba. Biex ikollhom il-kuraġġ iwissu u jwidbu bis-sensittività u ħlewwa meta meħtieġ. Faċli taskuraw din vera. Ngħid jekk hawn nkellmu ħajkser hemm jgħidha, ħajarani jikraħ. Imma bżonn nagħmluha. Biex iżommu l-prijoritajiet xierqa jkunu dedikati għal kelma u t-talb. Il-kelma tal-Alla kontinwament qegħdin nistudjawha, nirriflettu fuqha, nitolbu fuqha biex jipperseveraw bis-sabar u fi kwalunkwe suċċessi jibqgħu umli, dejjem grati li Alla u jkomplu jwettqu l-ministeru tagħhom bil-ferħ. Din irrida jiena. Bħala mexxej f'din il-Knisja irrid li l-ministeru tiegħu nwettqu bil-ferħ. Jekk minix qed nifraħ, jekk minix ħieni bil-ministeru li qed nagħti, tifhem? Inkun tlift l-iskop tiegħi u intom m'intomx se tkunu aġevolati, żgur, mhux forzi. Biex qatt ma jitraskuraw u wis inqas jabbandunaw il-kummissjoni l-kbira. Iżda dal-qasam ikunu eżemplari għal bqija. Ġifieri nkunu ħerqana biex anke lin-nies li għadhom barra mitlufa nilħquhom bix-xandir tal-Evanġelju. Biex fl-imġiba u d-diskors tagħhom dawk li għadhom barra ma jsibu għattu xejn fuq xiex jixluhom. Nkunu reprensibli, li ħadd barra kapaċi ponta subaħ lejja u jgħid ma jinnafek. Tifhem. Biex fuq kollox ikollu jarfu l-bżonn l-aktar indispensabbli tagħhom tal-komunità, il-qdusija personali. L-ikbar bżonn tiegħi hija li jiena nkun ngħix qrib tal-Alla minn ġurnata għall-oħra, qrib tiegħu. Punt ieħor biex jirsistu ħalli jmantnu l-unità fost il-kongregazzjoni u jgħinu lil kull membru jiżviluppa d-doni tiegħu għat-tisħiħ u l-avvanz tal-ġisem kollu. Biex jgħalmu l-iskrittura fil-bilanċ tagħha. Mhux dejjem itambru fuq l-istess ħaġa u jinsew mit ħaġa oħra. Il-Bibbja tgħallem fuq diversi affarijiet kollha kemm huma rridu xi darba oħra impoġġuhom qudiemkom. Finalment biex femilhom f'diskorshom u ħsibjietom kollha Alla Trinità ikun magnifikat u msebbaħ. Kif qed intindunaw l-aħwa? Għad fadlilna x'naqtfu, għad fadlilna x'immorru l-qudiem, però inħarsu lura ngħidu il-mulej kien fidin magħna. Il-mulej għenna, il-mulej wassalna saw, u nistgħu nħarsu l-futur b'ċerta konfidenza illi iva. L-Evanġelu ċivejn aħna inkarigati biex ngħaddu għal ħadd ieħor u bit-tmexxija għalija b'servizz moti b'umiltà kapaċi naslu għall-glorja tal-Alla. Hemmhekk ħallejtilkom din il-lista sabiex it-talb tagħkom għalina ikun aktar intelligenti u ikun aktar mimli u bis-sens. Mod nitolbu għal-mexxejja tagħna u daqshekk. Xi ħaġa nismagħha din. Nitolbu għall-missjonari tagħna, nitolbu għall-gvern tagħna, nitolbu għall-pajjiżna, ma x'qed titlob propjament. Hawnhekk għandek kif tkun speċifiku. Għandek eżattament għal xiex għandek titlob għal-jom. Mhux qed ngħid li dawn biss miżjed, ma dak huma l-aktar importanti.